Il-ħadd filgħodu l-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela nnota dak li qalet id-Deputat Nazzjonalista Tabiba Marja Degwara li wkoll tifforma parti mill-grupp ta' azzjoni fuq il-koronavirus tal-partit fl-Oppożizzjoni li l-vaċċin mhuwiex is-soluzzjoni għal din il-pandemija. Hawnhekk il-Prim Ministru spjega kif dak li qed tgħid l-Oppożizzjoni f'Malta jikkuntrasta bil-kbir ma' dak li qed jgħidu l-awtoritajiet mediċi internazzjonali u lokali li kollha qed iħarsu lejn il-vaċċin bħala soluzzjoni għal din il-pandemija. Insertat tabiba, deputat ewlenija tal-Partit Nazzjonalista, membru f'dal-election team, di l-azzjoni li tagħna election team li qalilna li ħareġ position statement, araw kemm hu perikolus li jgħidilna li l-vaċċin mhuwiex soluzzjoni. Mela għandek laqda dinjija tas-saħħa tagħmel il-pożizzjoni ċara ħafna tagħha. L-esperti mediċi madwar id-dinja kollha jgħidulna dwar l-importanza tal-vaċċin. U l-messaġġ żbaljat li tibgħat lill-poplu tagħna li tgħidilhom li l-vaċċin mhux is-soluzzjoni. Al kuntrarju ta' dak li qal il-Partit Nazzjonalista dwar in-nuqqas ta' dożi li se jkollna, il-Prim Ministru qal li anke l-ewwel konsenja ta' dożi se tkun ħafna akbar mill-ammont li semma l-Partit Nazzjonalista. Jien taf xi weġiba lit-Tabiba Degwara ngħidilha illi mal-ewwel konsenja biss se jkollna aktar dożi milli semmiti. Li se jkollna dożi għal popolazzjoni kollha u iżjed biex nistgħu anke nagħtu donazzjonijiet lil pajjiżi oħra, minn produttur wieħed biss se jkollna biżżejjed tal-popolazzjoni kollha ta' pajjiżna kollha. Dwar l-għajnuna fil-pandemija mill-Partit Nazzjonalista, l-Prim Ministru rrimarka kif il-Kumitat ta' Sorveljanza fuq il-COVID-19 li huwa magħmul mill-politiċi sal-lum għadu ma rrakkomanda xejn. Il-mexxej Laburista nnota wkoll it-tfixkil tal-Oppożizzjoni anke fejn tidħol il-problema tal-immigrazzjoni u semma kif nofs pandemija dan il-Gvern kien iffukat ukoll biex iwaqqaf il-waslit ta' dajes mill-Libja għal pajjiżna. Xi tfixkil kellna? Biex ġejna lura għax mhux se toqgħodu kwarantina, u għax is-supretendent tas-saħħa eżentatkom ma missix eżentatkom, u għax ma lbistux il-maskla, u għax ħadtu bidej il-Prim Ministru Libjan. Jiġifieri mornem dakinhar ġurnata lil ħidma li ma saritx dik il-ġurnata infuru konna bl-immigranti das-sajf. Il-ħidma sfiqa ta' Gvern Laburista f'pandemija waslet ukoll biex ġie ikkontrollat il-qatt f'pajjiżna li issa n-numru jinsab taħt 3,000 persuna l-inqas rata ta' qatt minn Marzu li għadda. Il-Prim Ministru tenna wkoll li f'pandemija dan il-Gvern irnexxielu jġib isem tajjeb għal pajjiżna barra minn xtutna u semma il-bidliet kruċjali li seħħew fil-qasam tas-saltna ta' dritt f'tant qasir żmien. Hawnhekk qal kif bil-ħidma tal-forzi tal-ordni tagħna pajjiżna jinsab fi triqtu li jgħaddi mill-manival. Il-Prim Ministru Malti temm id-diskors tiegħu b'messaġġ ta' tama u għaqda. Studenti, żgħażagħ, ħaddiema, pensjonanti, self-employed, min iħaddem flimkien pajjiż wieħed li għandu għal qalbu lil Malta u għawdex lil Lawċin u lil Maltin. Għalhekk kif ħbib tiegħi nistgħu nħarsu lilin mill-pandemija lejn futur mill-aqwa għal pajjiżna. Għalhekk Għawċin u Maltin b'saħħitna l qudiem.